Biex l-Awtorità tal-Artijiet tlaħħaq ma' żminijiet tal-lum, 21 applikazzjoni tpoġġew online biex tħaffef il-proċess għal dawk li jagħmlu talba għall-proprjetà tal-Gvern. Waqt żjara lill-Ministru Ian Borch u Segretarju Parlamentari Krista Jus għamlu fil-bini tal-Awtorità, ġi spjegat li bis-sistema online il-pubbliku jista' jimla u jtella d-dokumenti fis-sit tal-Awtorità bil-każ jiġi evalwat minn uffiċjal tal-każ u jgħaddi quddiem il-bord. Il-kap eżekuttiv Karlo Mifsud spjega kif mitwaqqif tagħha iktar kmieni din is-sena l-Awtorità imbarkat fuq proġett ta' ristrutturar, biżjieda fir-riżorsi, mhux bis-sumani, immanke ta' sistemi teknoloġiċi. Sostna li dan tal-lum kien l-ewwel pass, b'servizzi oħra se jkunu disponibbli online fil-ġejjieni. Irridu ngħidu hawn madwar 250,000 file f'din l-Awtorità. Jiġifieri biex itla 3,000 ġo file mhix ħaġa ta' barra minnha. Għalhekk issa kollox ħajkun kollox online. Ovvjament meta għandek online jiġifieri għandek aċċess għall-informazzjoni mal-ewwel u jfisser liċ-ċittadin ħajn qiegħda aktar malajr. Qal li ristrutturar huwa maħsub li jindirizza x-xogħol bl-ura li nġema' matul is-snin. Mixxin qegħdin nindirizzaw erja u dan qegħdin indirizzaw diversi affarijiet billi nżidu r-riżorsi, nżidu t-teknoloġija u naraw li dawn jibdew jiġu proċessati iktar malajr. Ovvjament dak kif qatt l-ewwel dak li ilu pendenti l-40 sena ma jiġix riżolt fi żmien 8 xhur. Tenna li dan kollu se jżid it-trasparenza u se jkun hemm żminijiet stipulati biex in-nies tieħu t-tweġiba tal-bitt tagħha. Matul iż-żjara sar magħruf ukoll li l-Gvern offra kumpens ta' 260,000 euro lis-sorijiet tal-Ursolini wara li reġaħa f'idejh l-istitut li kellhom fil-belt. Il-madre Roberta Spiteri qalet ma' One News li l-fondi se jintużaw biex tinfetaħ dar għas-sorijiet anzjani. Sorijiet qegħdin jikbru min jaħsibhom ma tikber ukoll u għandna bżonn nagħmlu dar tal-anzjani biex neħdu ssieb lil ħutna li fi żmien tant ħadmu anke din id-dar stess biex inżommu tfal bħalahom. F'dejjem ieħor l-intlaħa u biex laqda ġurnalisti sportivi tingħata post fit-triq li fran il-belt biex fih ikollhom il-kwartieri ġenerali tagħhom flimkien ma' Mużew Nazzjonali tal-Isport. Il-Ministru Ian Borch faħħar ix-xogħol li qed tagħmel l-Awtorità sabiex taqdi b'effiċjenza u trasparenza t-talbiet tan-nies. Is-Segretarju Parlamentari Krista Jus ħeġġeġ li n-nies itellgħu l-informazzjoni tal-applikazzjoni tagħhom permezz tas-sistema online.